Kollox beda il-ġimgħa wara nofsinhar. Natalie Williams ta' 46 sena deret l-aħħar fl-4 ta' wara nofsinhar. Minn hemmhekk il-pulizija talbet għall-għajnuna tal-pubbliku biex minra lil Natalie jirrapporta immedjatament. Ma kien hemm l-ebda rapporti, iżda il-bieraħ imbagħad il-bieraħ fil-għaxija ir-raġel ta' Natalie Williams, Roddy Williams, Miss Seychelles, der fil-Kalkara. Kien hemmhekk fejn it-tifel ta' Natalie waqt li kien għaddej lemaħ lil Roddy u talbu biex jgħidlu fejn kienet ommu. Kien hawnhekk li Roddy prova jaħrab, iżda nqabad u minnu fih waslu l-pulizija. Wara li Roddy, ir-raġel ta' Natalie Williams, ittieħed l-assa tal-pulizija f'Bormla, hemmhekk intalab jgħidilhom fejn kienet Natalie Williams. Kien hawnhekk li mbagħad Roddy Williams ġie flimkien mal-pulizija waslu hawnhekk fil-Forti Ricasoli u mbagħad niżlu 4 tarġiet u daħħalhom far f'kamra jew f'toqba. Natalie Williams instabet f'toqba hawnhekk propju f'bini abbandonat parti mill-fortifikazzjonijiet tal-Forti Ricasoli. Hawnhekk din iż-żona hija magħrufa ħafna għall-abbuż ta' droga. Instabet ftit il-ġewwa f'post mudlam ħafna u b'nuqqas ta' arja. Instabet mitlufa minn sensija anke minħabba raġuni li għamlet 3 ijiem mingħajr ikel u xorb. Minn hawnhekk imbagħad Natalie Williams iddaħlet tul dan il-kuritur kollu biex imbagħad hemm markata żgħira fejn iddaħlet aktar il-ġewwa minn hemmhekk. Hemm ġewwa post mudlam ħafna u dejjaq. Il-post għandu nuqqas kbir ta' arja u għaldaqstant anke fih minħabba li ma tarax dawl tintilef ma tkunx qed tara. Natalie Williams fuqha ma kellha xejn, la torch, la mobile, ma kellha xejn. U għaldaqstant kien diffiċli ħafna liha li tipprova toħroġ minn dan il-post. Sakemm waslu l-pulizija flimkien mar-raġel tagħha li kien stess li poġġijaw ġew. Iktar il-ġewwa minn hawnhekk huwa l-post fejn instabet Natalie Williams mitlufa minn sensija. Huwa post dejjaq ħafna kif tistgħu taraw hawnhekk, hawnhekk jerġa' jidjieq iktar u bagħad hemm ġew ikompli jidjieq iktar. Minn hawnhekk tinxtamija r-riħ qawwija li hawn in-nuqqas ta' arja anke fin-naħa ta' ġewwa tista' tħossha iżda wkoll l-ammont ta' ħmieġ u siringi li hemm. Huwa post magħruf ħafna għat-teħid ta' droga u għaldaqstant hawnhekk kienet f'ambjent li anke mhuwiex iġieniku assolutament xejn. Kien diffiċli wkoll għall-pulizija biex Natalie Williams tinħareġ minn din it-toqba hawnhekk fejn poġġiha r-raġel tagħha. Evidenti il-ħmieġ u trab li kienet fih Natalie Williams għal 3 ijiem. Ma kienitx la marbuta u lanqas imsakra iżda minn dan il-post huwa diffiċli ħafna li toħroġ minħabba jekk ma jkollokx id-dawl u għaldaqstant għalhekk huwa importanti li wieħed ikollu torċ. Ukoll hija diffiċli b'torċ aħseb wara tkun hemmhekk mitlufa minn sensik bla dawn bla xejn kemm hu diffiċli aktar biex toħroġ minn din it-toqba.